Wara li l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ddeskriva l-impjieg ta' Rożien Kutajjar mal-ITS bħala wieħed irregolari, ġob li evidenza għalih ma teżistix, Rożien Kutajjar ħarġet tattakka lill-NAO. Dan meta l-fatti juru b'mod ċar li għas-sena 2019 fit-dħul parlamentari tagħha hija ddikjarat ftit aktar minn 74,000 euro, meta fil-verità daħlet fil-but xejn anqas minn 88,000 euro, 14,000 euro aktar minn dak li ddikjarat. Minkejja l-kundanna ċara mill-Awditur Ġenerali, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo li taħtu jaqa' l-ITS ħareġ jiddefendi lil Rożien Kutajjar u saħansitra qal li hi għamlet xogħol mal-ITS. Din għamlet xogħol għamlet. Ġieli saqsejtu hekk. Kien hemm xogħol li għamlet, ovvjament ma nkunx nista' nisvela diskussjonijiet li jkollna. Imbagħad Clayton Bartolo farfar fuq Konrad Mizzi għal fatt li l-Istitut tal-Istudji Turistiċi ta' dan il-kuntratt ta' konsulenza lil Rożien Kutajjar b'mod irregolari, ġob li jingħata mill-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenek li għadu fil-kariga tiegħu sal-lum. Pierre Fenek kellu l-laqat mal-Ministeru dak iż-żmien u għaldaqstant iva nemmen li Pierre Fenek għandu jibqa' fir-rol tiegħu u għandi fiduċja sħiħa fix-xogħol li qed jagħmel. B'reazzjoni għal dak kollu li qal l-Awditur Ġenerali, Rożien Kutajjar iddeċidiet li tiġġustifika l-azzjonijiet tagħha billi l-ewwel attakkat lil ġurnalisti tat-Times għax marru jistaqsuha barra l-Parlament. Imbagħad merita għal kollox l-investigazzjoni tal-NAO meta insistiet li hija għamlet xogħla għal kull ċenteżmu li tħallset, għalkemm l-Awditur Ġenerali saħaq li ma hemm l-ebda ġustifikazzjoni għal dan l-impjieg, m'hemm ebda minuti dwar dan l-impjieg u ma hemm ebda evidenza dwar li ma xogħol għamlet Rożien Kutajjar bħala konsulenza, xogħol li tħallas mit-taxxi tal-poplu. Dan apparti li joġobha toħloq bl-argument tal-aħla u l-luma hekk kif insinwat li qed jaqbdu magħha, f'dan il-każ l-NAO inkluż għax ġejja mill-kamp laburista. Minkejja li fiċċezz ma' Jorgen Fenek, Rożien Kutajjar stess ammettiet li kulħadd kienet jitħanżer u li kienet se tagħmel bħalhom. Soda daqs l-azzar! Fl-aħħar ġimgħat anke l-Kummissarju tal-Istandards Joseph Azzopardi sab li Rożien Kutajjar kienet impjegata bħala konsulent fl-ITS mabtul l-2019 meta kienet deputat tal-Parlament u hi ma ddikjarax din il-konsulenza meta fl-2020 daħlet id-dikjarazzjoni tal-assi dan biksur tal-kodiċi tal-etika.